Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu ma'kom il-koll. U tinselmilkom, sejrin niċċelebraw dil-Ewkaristija, mnaħħa tiegħi sejjer nofrija għar-Roħ Robert Ferrante, fil-waqt nistieden lilkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet għal min tixtiequ titolbu u toffru din il-quddiesa. Illum il-Knisja tagħmel tifkira ta' soru martri qegħdin bl-aħmar. Issa ngħidu fl-omelija. Santa Benedetta tas-Salib. L-isem tagħha kien Ludija Edith Stein. Ħallet ħajjita għaliex għożżiet il-fidi nisranija. Ejjew għalhekk u tingħatu bidu għal din il-quddiesa u fil-waqt li nitolbu din il-qaddisa sabiex tinterċedi għalina. Inti t-triq li twassalna għand il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġejt Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitina u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu u Alla inti illum tferraħna bil-festa ta' Santa Elisabetta tas-Salib bħalma inta għallimna bl-eżempji sbieħ tagħha. Għatina wkoll il-għajnuna tiegħek għal merti kbar tagħha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarem il-ktieb tal-profeta Osea. Dan jgħid il-mulej. Arawni, jiena lill-arusa tiegħi noħodha fid-deżert, lill-qalba nkellem. Hemmhekk hi twieġeb bħal fi żmien Żożita, bħal fi żmien ħruġa minn ġo art l-Eġittu. U għal dejjem narsek miegħi. Narsek miegħi fis-sewwa, fil-ħaq u t-tieba u l-ħniena. Brabta fidila jiena narsek miegħi u taraf lill-mulej. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lill-Alla. Oħorġu ilqgħu lill-Kristu il-mulej. Oħorġu ilqgħu lill-Kristu il-mulej. Isma' binti, ħares u għati widen. Insa l-ġensek u l-dar missierek. Jitaxxa is-sultan biġmielek u int għaxu sidek għatieħ ima. Oħorġu ilqgħu lill-Kristu mulej. Kolla ġmiel bint is-sultan bil-ġawar minn suġ bid-deb il-biesa. Ant is-sultan jeħduha biex bejbit waraja. It-tfajliet li natawla bis-sħaba. Oħorġu ilqgħu lill-Kristu il-mulej. Jittieħdu bajjat ta' ferħu wena, jidħol fil-palazz tas-sultan. Flok missirietek jilħqu wliedek. Inti tqiegħdhom kapijiet fuq l-art kollha. Oħorġu ilqgħu lill-Kristu il-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Din ixebba bil-għaqal. Lil-mulej saba tisar. Meta ġie l-mulej daħlet miegħu għall-festa tat-tieġ.
il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Is-saltna ta' smewwiet ixebbħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 għaqlin. Għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux iż-żejt magħhom. Waqt li l-għaqlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ imma wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus iddawwar ma ġie u għalhekk il-kol ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instama' min jgħajjad ara l-arus u ħorġu bil-qowħ. Dawk ix-xebbiet qamu l-kol u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-għaqlin għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlin u qalu għandu mnejn ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'ħin dawk marru biex jixtru jiġi l-arus. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu Sinjur, Sinjur, iftħilna. Iżda hu weġibhom u qal tassew ngħidilkom lilkom li ma nafkomx. Isru mela għax la tafu l-jum u lanqas is-sija. Il-kelma tal-mulej kif ħejr fil-katekizmu tal-Knisja tallimna illi l-Knisja ta' Kristu biex tarafa din vera jew mhux vera jew din għax kulħadd jgħid li tiegħu hija l-vera. Għandha 4 sinjali. 1, 2, 3, 4, 4. Li huma? Waħda Kattolika, waħda Qaddisa, Kattolika u Apostolika. Waħda, x'jiġifieri waħda, mhux Knisja waħda, jiġifieri it-tagħlim ta' din il-Knisja kull fejn tinsab huwa l-istess. Nemmnu l-istess tagħlim waħda. Qaddisa. Din l-għaqda li waqqaf Kristu min jimxi fit-tagħlim tiegħu isalva ruħu, isir qaddis. Hija qaddisa għax min waqqaf il-Knisja il-fundament tagħha Ġesu huwa l-qaddis, qaddis Ġesu. Kattolika, x'jiġifieri Kattolika? Mxerda mad-dinja kollha. Mhux f'dan il-pajjiż tinsab biss jew f'dak il-pajjiż, imma mxerda mal-4 tirjieħ tad-dinja Kattolika. U number 4, seba' ieħor ta' Apostolika. X'jiġifieri? Ġejja il-bidu tagħha mill-Apostli. Ġesu ġabar 12 bil-Grek apostello tibat morru għalmu mill-Apostli. Mena waħda Qaddisa, Kattolika u Apostol. Però hemm oħra, hemm sinjal ieħor. Knisja perseguitata, maħqura, infixkla sa mill-bidunet. Il-fundatur qatluh, l-apostli qatluhom, Knisja min ifixkilha, perseguitata. U llum għandna Qaddisa għaddiet minn din il-5 triq. Din kienet Xebba Ludija. Edith Stein. Xebba Ludija. Razza tal-lut. Kienet filosofa brava ħafna. Ġraw ċirkustanzi illi bidlet l-attitudni tagħha, semmet dwar Kristu, talmet, rat il-Vanġi
u ddeċidiet li ssir nisranija. Timxi wara t-talim tan-nisrani, tan-nisrani ġejja minn Nazzaret, minn Nazzarenu. Minn hemmhekk ġejja Nżara, Nazar, Nazzaret, għax Ġesu in-Nazzarenu. Mhux hekk kitiblu Pilatu, Ġesu Nazzarenu, sultan tal-Lut, Nazzarenu. Insara hekk tfisser. U mhux biss u daħlet sowru tal-klawsura karmelitana. Meta ngħidu klawsura ġifieri tidħol u tgħaddi l-bqija ta' ħajtek f'dak il-monasteru. Għandna sorijiet oħrajn mhumiex tal-klawsura, xorta għandhom il-voti, imma dawn iktar il-fondazzjoni tagħhom hemm ġew. U qegħdin fi żmien fil-perjodu bejn id-1939 meta bdiet il-gwerra Hitler u l-1945. It-tieni gwerra. Il-Ġermaniżi. Wa għamlu ħerba. Jaqbdu l-kull minn derilhom Lut inkapacitati b'xi diżabilità il-insara assasini. U kienu joħduhom f'post jismu Auschwitz u Birkenau, morta ta' tkexkejx, iktar minn darba mort. Ta' tkexkejx. U hemmhekk idoħluk ġo sala ta' farsi. U jiggassjawk, joqtluk. Mbagħad kien hemm il-fran jaħarqu il-ġisimhom tagħhom. U din is-soru Edith Stein, din is-soru Karmelitana Santa Benedetta tas-Salib għaddiet minn din it-triq. Ħallet ħajjita xhieda martri għat-twemmin tan-Nazzarenu. Kien il-Papa, reċenti kien il-Papa il-Qaddis Ġwanni Pawlu II li jimbagħtu lija għal ġieħ tal-Artali u għamilha qaddisa. U hija waħda mill-patruni, waħda hija festa, hija xija bniedma li ħalliet impatt u influss kbir fuq dawk li jemmnu. Għalhekk hu nitolbu biex bħal din il-qaddisa jekk mhux b'xi ħaġa bl-eżempju nuru li aħna nħadnu u nemnu it-twemmin ta' Ġesu. Inqumu bil-wifqa. Ħuti jeżis namlu u nixbħu l-martri ta' Kristu biex bħalhom nkunu ta' eżempju għall-oħrajn, għall-Knisja biex ma taqtaqat twassal it-tagħlim tal-Vanġelu nitolbu. Għal dawk li huma morda u dawk li jduru bihom biex ma jarfu iġorru is-salib ta' Kristu b'imħabba kbira nitolbu. Għal dawk li huma persegwitati u infixklin minħabba t-tagħlim tal-Vanġelu biex ma jaqtaw qatt qalbhom u jżommu sod nitolbu. Għall erwieħ tal-purgatorju biex jintmu lej jogħġbok tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Dan it-talb tagħna mulej fil-festa ta' Santa Benedetta tas-Salib inresquhomlok permezz ta' ommok u Omna Marija int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tu
morti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Inresqu quddiemek mulej dawn l-offerti li aħna llum qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-Verġini u Martri Santa Benedetta tas-Salib biex tkun toġbok bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex Santa Benedetta tas-Salib ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġib meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sejf fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min nieqes bil-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu il-kobor tiegħek Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Osanna fil-ola. Osanna fil-ola. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qadej tiegħek Robert Ferrante. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, Santa Benedetta tas-Salib u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Sant kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Ħobżna ta' kuljum
Għalisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tijek il-paċi fi żminna, biex nkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet, aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-midġja tas Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħet l-apostlu tijek nħallilkom is-slim, natikom is-slim tijaj la tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tijek, għatija slim u laqda li jintrit fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla tad-dinja ħenna għalina. Dannu Ġesu il-ħaruf tal li jneħħi d-dnub tad-dinja u tagħna. Ħen aħna dalodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, nitolbu
mulej Alla li tellajt il-Santa Benedetta tas-Salib fil-glorja tas-sema. Għarreb tagħha bħala verġini u martri, għamel li bis-saħħa tas-sagrament li rċivejna nirbħu bil-qawwa kull ħażen u niksbu l-glorja tas-sema. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Inselmu l-Madonna qabel immorru. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mena lilek u Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawduk għall-eternità. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba. Madonna